Din hija l-ewwel kanzunetta li tgħallem Idoqq Quiven. Matul dawn l-aħħar 5 ġimgħat, Quiven li għandu biss 5 snin beda jitgħallem il-pjanu. Minkejja li sa minn meta kien għadu ħalib ommu fis-snienu tilef id-dawl ta' għajnejha wara li kellu kanċer f'għajnejh. Nieqes tkellem mal-ġenituri ta' Quiven, Karen u Johan, li fissru l-emozzjoni li ħassew meta semgħu lil binhom Idoqq l-ewwel noti mużikali. L-ewwel darba li smajtu kont xogħolin u video kol smajtu. U bdejt ngħid Marelli kemm hu interessat fim. U ħass dak il-ferġo fih kienet tgħid għall-inqas. Qed jagħmel xi ħaġa li jħobb. L-għalliem tal-pjanu Clint Spiteri għalilna li għalih Quiven huwa student normali li jitgħallem malajr, tant li wara biss ftit lezzjonijiet diġà tgħallem Idoqq il-kanzunetta Happy Birthday. Sostna li kull mandu differenti u għali jagħmel użu mill-brejl. Student normali għalija kiena intelligenti, jaqbad mal-ewwel f'ħames lezzjonijiet tal-żewġ songs, Happy Birthday u oħra, mela ħdelet il-lemp, u dejjem nara progress fih mill-lezzjoni għall-oħra. Kristenna li minkejja li huwa Nieqes Mid-Dawl, Quiven jinduna li ħasbal għaliex juża b'mod tajjeb ħafna is-sens ta' smieħ. Ommu Karen qaltilna li tidejja tisma' nies isejħu lil bina miskin. Illum hawn ħafna affarijiet, ġieli mmur ġo supermarket u nħobb pjaċir nara fuq is-sirjel nara il-brejl u nara l-affarijiet. Imma hawn min ikun speċi taf kif jaraw bil-kejn u hekk nibda nismagħhom miskin. Karen saħqet fuq l-importanza li f'postijiet pubbliċi jkun hemm aktar tabelli u sinjali bil-brejl għal nies nieqsin mid-dawl. Fuq nota pożittiva qaltilna li t-tfal tal-iskola huma konxi li lil Quiven ma jistgħux ixejrulu mill-bogħod imma jridu jmorru jmissuh. Raħ fit-triq jafu li jekk ixejrulu. Jridu jiġu Quiven jmissuh. Mhux mill-faċċata Quiven jxejrulu. Il-ġenituri ta' Quiven qed iderruh jagħmel l-affarijiet waħdu biex ikun indipendenti. Illum ħanġi ħanoqbel bla matis u nġib ġebla minnija. Issa jgħidulhom ħanoqdos? Ħanoqdos u nġib ġebla. U nifs l-ewwel. Id-derrieħ indipendenti kemm jista'. Ħalli inti hu ma jkunx peace. Il-qudiem ma rridux ikun peace fuq ħadd. B'ottimizmu għal-ġejjieni Quiven istqarret l-aspirazzjonijiet tagħha l-bina li minkejja dak li għadda minnu baqa' tifel ferrieħi u għaċċan għat-tagħlim. Jiena dejjem ngħid li nixtieq narah xi ħaġa importanti fis-soċjetà. Tgħid dak Quiven li minkejja d-diffikultajiet tiegħu xi ħaġa. Jew mużiċist kbir, xi ħaġa li jispira lil nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.